Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva ħabbar li għall-ewwel darba f'pajjiżna l-impenn ta' persuni li jagħtu kontributu jaħdmu fil-qasam tad-dimensja se jiġi rikonoxxut permezz ta' premju nazzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet li matul tnieda l-premju, iċ-chairperson tal-Bord tal-Għażla Dr. Christian Borchwireb qal li f'pajjiżna huma madwar 7,000 ruħ bid-dimensja. Qal il-premju ħajkun maqsum fit 3 kategoriji fosthom il-kontribut eċċezzjonali fid-dimensja, il-kura informali u għal dawk li joffru servizz b'mod formali. In-National Focal Point għad-dimensja, il-Professur Charles Sherry qal li bżulija l-impenn u s-sagrifiċċju kbir tan-nies li qegħdin jgħinu l-persuni bid-dimensja dejjem ispirawh biex ikompli jmexxi l-qasam il qudiem. Mil-ġurnata nafu li d-demenzja ma tistax biss tħares liha bħala il-persuna li għandha l-kundizzjoni biss, imma in-nukleu familjari wkoll ħafna drabi, speċjalment f'pajjiżi żgħar bħal huma Malta, jispiċċaw jerfgħu il-piż kważi kollu ta' fejn għandha x'taqsam kura. Għax aħna nafu li madwar 80-85% tal-persuni bid-demenzja u Malta għadhom jgħixu fid-djar tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Giusdecelis qal il-Gvern ħa bosta miżuri biex qajjem kuxjenza dwar id-dimensja. Qegħdin ninvestu bisħieħ ġewwa San Vincenz u ġol homes tagħna biex mhux nagħmlu biss dementia compatible imma wkoll nagħmlu dementia friendly wards. Ħalli persuni bid-dementia jgħixu bl-aħjar kumdità u fl-iktar livell għoli ta' kwalità ta' ħajja li jistgħu. Is-Segretarju Parlamentari ħeġġeġ lill-pubbliku biex jieħu sehem f'dan il-premju li permezz tiegħu pajjiżna qed jagħti valur lid-dedikazzjoni ta' dawk kollha involuti fil-qasam. L-applikazzjoni tista' titniżżel minn fuq is-sit activeaging.gov.mt jew mill-uffiċċju tal-kunsilli lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.